Fetħu l-applikazzjonijiet għal voluntiera għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL li jħejju sessjoni ta' taħriġ apposta. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn it-13 u 17 ta' Lulju. Għal aktar tarif ċempel 7922 6606 jew żur umtalmalta.org. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla bi grazzja tiegħek li ma bħala aħna nistanew b'kull barka. Għatina li nwarbu li moddi tagħna u ninbidlu fi bnedmin ġodda ħalli nitħejjew tajjeb għas-santla glorjuża tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw il-Sużanna għal-mewt. Imbagħad Sużanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn ta' nxhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalu fuqi, jien ma milt xejn. U Alla sema' it-talba tagħha. Huma sejrin biha għall-mewt, Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjed u jgħid: Jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskors hu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ, tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu s-sewwa. Erġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn ta' nxhieda falsa kontrija. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: Ejja, oqgħod f'nofsna u għajdilna li għandek tajt. La darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: Ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Inti li xjaħt fi ħżunitek, sa fl-aħħar dnubitek tal-imoddi laħquk. Dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna n-nies bl-ħtija u teħles lil ħatja, meta l-mulej qal:
toqtolx lil minu bil-ħtija u l-bniedem sewwa. Issa għid li ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U qallu, taħt is-siġra tad-deru. Qallu Daniel, sewwa, b'dik il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess. Għax l-anġlu talla tġa għandu l-ordni minn għand talla biex jiġi jaqsmek minn nofs. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor. Qallu, ja nisa lil Kananin u mhux mill-Lut, il-ġmiel għamxek u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minn ulied Ġuda ma qaġġitx għal ħażunietkom. Għajd li mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U hu jieġeb taħt is-siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, intu wkoll b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistenna b'xabla f'idu biex iħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jeqridkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha qajtet bleħen wieħed u birku l-Alla li salva lil min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi kliemhom stess ikkundannaw lilhom infushom bix-xhieda falsa li kienu taw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom ridu jagħmlu lil ħaddieħor. U hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajri l-Alla. Salm responsorjali, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u rajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni. Hemm u jrejjaqni flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluk tiegħek huma jwensuni flimkien. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Inti tħejji mejda lija quddiem l-dewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Mija Iva, jimxu t-tiba u lena, il-jiem kollha ta' ħajti, u nammar f'dan il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġa' lura tiegħu minn triq biex jgħix. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu tela lejn l-għolja ta' Żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u għad bil-qiegħda jallimhom. Imbagħad il-kittieba l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu Mallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh, ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb sebgħu fit-trab. Billi dak baqgħu jistaqsuh, qam drittu qalilhom, minn fostkom u bla dnub jitfalaw l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħu jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor.
ibda mixjuħ u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam drittu qalilha, dawk fejnhom mara, ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Qalilha Ġesu, mela nqas jien ma nikkundannak, mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelba tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Dan id-dettall f'din l-istorja kollha jidher isu xi ħaġa speċjali illa li hawnhekk għandna storja ta' tensjoni kbira. Ġesu qiegħed hemmhekk fit-tempju u jġibu qudiemu l-kittieba l-Fariżej il-waħda mara li nqabblet adulterju. U jġibuha propju biex jużawha ħajonżbu lilu, ħalli iġibu lilu daru mal-ħajt. Il għaliex meta qalulu x'għandhom jagħmlu huma kienu jafu li kien veru li fil-liġi ta' Mosè kien hemm illi min jinqabad fl-adulterju iħaġġruh. Mhux il-mara biss naturalment, it-tnejn li huma, ma ġabu l-mara. U lil Ġesu għalhekk qalulu x'għandna nagħmlu, x'tgħidilna inti. Mosè jgħidilna hekk, inti x'tgħidilna. U dan naturalment biex iġibuh daru mal-ħajt għaliex jekk hu jgħidilhom imxu mal-liġi ta' Mosè, mbagħad jista' jkun hemm min jgħidlu fejn il-ħniena tiegħek u l-imħabba tiegħek u li trid ma tridx il-mewt tal-midneb. U jekk hu jgħidilhom le, tħaġġruhiex, hemmhekk imbagħad iġibuh li hu kontra il-liġi tagħhom. L-Evanġelu jgħid li Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Sa tul is-snin kien hemm ħafna li bdew jgħidu tgħid x'kiteb fit-trab. Ma l-iktar importanti mhijiex x'kiteb, imma l-fatt li għamel hekk. U nistgħu nifhmu xi ftit l-iskop tiegħu meta naraw dan li jagħmel fid-dawl ta' dak li jgħid il-profeta Ġeremija li huma kienu jafu, kienu mitħla tal-kitba tiegħu. U profeta Ġeremija jgħid hekk fil-kapitlu 17. Dawk li jitbedu minnu mill-mulej fit-trab jinkidbu. Għax telqu l-mulej lajn tal-ilma ġieri. U għalhekk qed jgħid il-profeta Ġeremija illi jinkidbu fit-trab dawk li telqu l-mulej. Fit-trab jiġifieri medri u jsir hekk il għaliex telqu lill-mulej lajn tal-ilma ġieri. U hawnhekk biex ngħid hekk hija l-kundanna ta' dawn li ġabu l-mara. Għax fil-fatt Ġesu jgħidilhom min hu bla dnub jitfala hu l-ewwel ġebla. U l-Evanġelu jgħid li telqu kollha. Għaliex dawn kienu moħħhom f'ħadd ieħor biex jikkundanaw il-ħadd ieħor. Ma kinux qed jaraw tagħhom. Għalhekk dawk li jitbedu mill-mulej fit-trab jinkidbu. Ara id-differenza mbagħad meta ġie Ġesu wiċċ imwiċċ ma' din il-mara. Fih il-mara rat tassew lajn tal-ilma ġieri li lilha jeħlisha. U li lilha jwasslilha il-maħfra ma' wkoll il-ħelsien mill-ħażen. Il-ħelsien minn dawn li kienu siqtluha. Imma wkoll mill-passat tagħha, mill-modi tagħha.
Fil-fatt, x'jgħidilha Ġesu? Jgħidilha ħadd ma kkundannak, lanqas jien ma nikkundannnak. Mur u millum il-qudiem tidni b'xiżjed. Ara kif Ġesu jaqgħad flimkien mod hekk sabiħ il-ħelsien il din il-mara u l-maħfra lilha. Ma fl-istess waqt il-kundanna ta' dak li hu ħażin u jgħidilha biex issa tgħix tassew fil-libertà ta' li jrid Alla minnha. U rridu niftakru li Ġesu jaqgħadhom flimkien dan Ġesu ma qalilix lilha għalilha asma' inti għandek dan il-lifestyle. Kompli, tibżax jekk taħseb li hu tajjeb kompli fih, kompli għaddejja bli qed tagħmel, m'għaliex hekk Ġesu. Għalilha mur u millum il-qudiem titni b'xiżjed. U l-iskopu biex bħalma kien qal Ġesu li 72 dixxiplu biex kien qalilhom ifirħu għax isimkom u miktub fis-smawiet. Mela mhux fit-trab imma fis-smawiet. Għax dawk li jagħmlu dawk li jimxu wara dak li jrid il-mulej jgħixu tassew fil-ħelsien tiegħu u isimhom u miktub fis-smawiet. Fil-fatt, il-profeta Ġeremija kien ukoll qal li meta il-mulej jikteb il-liġi jiktibha fil-qalb. U hekk jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Il-liġi miktuba fil-qalb tgħinna meta aħna insegwuha bħalma Ġesu qal lil din il-mara biex isimna jkun miktub fis-smawiet. Nitolbu lill-mulej biex aħna qatt ma nitilqu lilu lajn tal-ilma ġieri ħalli isimna ma jkunx miktub fit-trab imma isimna jkun miktub fis-smawiet. Miġburin flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni ejjew innesqu t-talbiet tagħna lil Alla kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem nilqgħu lilek f'ħajjitna u nfittxu li nagħmlu r-rida tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jina mulej biex aħna ngħidu le għal-ħażen għad-dnub ħalli nażlu tassew il-libertà tagħna bħala wliedek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatti l-għannuna tiegħek il-morda kollha l dawk kollha li għaddejjin minn xi tbatija u għejn ukoll dawk li għadhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, nitolbu speċjalment għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna qattan qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina nitolbuk mulej li aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek, nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis ta' ġisimna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha rfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib saraq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u f'fer kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' quddusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li ħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum,
Aħfrilna dhubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la taħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa. Għamel bihom neħilsu dejjem il-ġibriet ħżiena tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejk bil-ħeffa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fettħu l-applikazzjonijiet għal volontira għal pellegrinaġġ annwali Djoġeżan għal Morda f'Lourdes organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL li jħejju sessjoni ta' taħriġ apposta.
Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn it-13 u 17 ta' Lulju. Għal aktar tarif ċempel 7922 6606 jew żur umtalmalta.org. Nofru dan ir-rożarju llum għat-tobba, għan-nurses, għal dawk kollha li jieħdu ħsieb u jduru bil-morda biex il-mulej jagħtihom id-dawl u l-għajnuna li jeħtieġu f'dan is-servizz tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmi da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni qabel. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmi da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera l-ruħ kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sien Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misseru ta' tbatija tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna, ħarissna minna tal-infern, u ġena l-wih kolla u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan l-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. O ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tretint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Tieba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri.
Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-verġni, Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-kalla f'dalek il-libnu fik Marija għedet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għadde Giuseppe kum missina li nawkollu mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla flanċi l-qaddisin kollha tiegħu.